Wara li inqas minn ġimgħa ilu fetaħ l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta fejn fl-ewwel jum biss rifsu pajjiżna mal-1800 persuna minn fost 11 titjira, in-negozji lokali fosthom sidien ta' ristoranti u stabbilimenti tax-xorb jinsabu sodisfatti. Wara l-ewwel tmiem il-ġimgħa li feħra l-influss tat-turisti f'pajjiżna, dan l-istazzjon tkellem ma' David Xwiereb mill-Kamra tal-Kummerċ u Filip Fenek mill-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medja, fejn il-kol sostnew li l-qasam turistiku f'pajjiżna reġa' qed iqum fuq saqajh. Il-Kamra tal-Kummerċ qed tħares lejn ix-xahar id-dieħel fejn l-affarijiet mistennija ikomplu jitjiebu. Il-negozju ovvjament dan qed jirrapportaw li huwa bidu żgħir, betu ieħor għaddejjin jisu 25 sa 30% ta' dak li normalment it-turizmu huwa mistenni li jesperjenza f'dan iż-żmien tas-sena, isna għaddejjin fuq il-livelli tax-xitwa, però huwa bidu tajjeb. Jisperaw li fawwissu jekk l-affarijiet jibqgħu kif huma il-break-even point jintlaħaq. Fost it-turisti li ġew pajjiżna fl-aħħar jiem kien hemm dawk bil-baħar, fosthom bil-katamaran. Filip Fenek mill-Kamra tan-Negozji Żgħar sostna li minkejja li għadna bidu in-negozju lokali laqadan b'entużjażmu kbir u diġà beda jinħass il-kummerċ ħaj f'lokalitajiet bħal San Ġiljan. Jekk il-konfidenza teqpa' tikber u kellha rrid il-Covid tiġi iktar ikkontrollata barra minn Malta x'aħna niddependu minn hemm ukoll naturalment. Daw il-flight se jiżdiedu, però jiena il-kalkoli tiegħi il-forecast huma illi għal dax-xahar għandna nagħlqu bejn 30, 40 u forsi anke 50,000 jekk inkunu fortunati wkoll. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.